Fil-waqt li għadha l-membri tal-Kamra tar-Rappreżentanti se jkunu qed jivvotaw fuq riżoluzzjoni parlamentari biex jinbidlu l-kundizzjonijiet tal-att enfiteutiku tal-1957 għall-binja tal-General Workers Union fil-Belt Valletta, il-Workers Memorial Building, il-Partit Nazzjonalista qal li se jkun qed jivvota kontra kif diġà għamel waqt id-diskussjoni plenarja f'Diċembru u waqt il-laqgħa tal-Kumitati fl-20 ta' Novembru li għadda biex jinbidel l-att tal-1957. L-emenda se tippermetti lil General Workers Union tuża aħjar parti mill-WMB biex issostni l-operat tagħha sabiex il-General Workers Union tkun tista' tissulloka żona li jispeċifikata legalment tal-kwartieri ġenerali tagħha fi triq in-nofsinhar taż-żewġ solari taħt l-art u partijiet mis-solar t'isfel għal entitajiet kummerċjali bil-maġġoranza tal-bini li huwa legalment delineat 3800 metru kwadru għandu jintuża mill-General Workers Union biss għal attivitajiet trade unionistiċi. Fl-2024 il-General Workers Union sullokat żewġ kwienet f'restorant u l-kompanija tal-Gvern Arms bil-fema li s-sullokazzjoni kienet barra mill-ambitu tad-definizzjonijiet legali fl-enfitewżi. Fl-2017 il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttilu l-grupp parlamentari kien fetaħ kawża kontra l-General Workers Union għall-iżgumbrament mill-proprjetà tagħha tal-li kisret l-att enfiteutiku li iżda dan l-att kien miċħud mill-Qorti ta' Malta. Wara l-kawża l-General Workers Union talbet lill-Gvern biex jemenda l-kuntratt bi prezz stabilitu skont il-prattiċi fil-waqt li l-Union għarfet li issa kellha tħallas l-Istat fi ħlasijiet għal kiri tal-imoddi. Il-General Workers Union se tħallas 1.99 miljun euro lill-Istat biex tinħeles minn parti minn din il-kondizzjoni, ċifra li tirriżulta mill-valutazzjoni ta' perit indipendenti fuq il-valur tal-proprjetà immobli u kirjiet tal-passat. Permezz ta' sollokazzjoni tal-partijiet tad-WMB mhux utilizzati l-identitajiet kummerċjali, l-Istat qed jippermetti mill-Union tissalvagwardja l-operat tagħha biex iżomm il-missjoni storika tagħha li tipproteġi drittijiet tal-ħaddiema. L-editorjal tal-Malta Today rrefera għal dak li kiteb fl-istess gazzetta s-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja li qal fil-waqt li l-Oppożizzjoni se tivvota kontra din il-mozzjoni, il-General Workers Union ma tifhimx għaliex il-Partit Nazzjonalista irid idajjef l-akbar trade union f'Malta biex bħalli kieku jkun qed jitabba bil-legat tal-ex kap tagħha li rid ikeċċi lill-General Workers Union mill-kwartieri ġenerali. Każ klassiku ieħor ta' stmerrija punittiva.